Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tijek. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr. Nannulu bajat ta' ferħ. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fideħum mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Ejjew immoħu nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Mux li kontu l-lum tisimaw leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalek ħlift fil-għadab tijaj, ma jitħlux fil-mistrieħ tijaj. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Glorja l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu s-Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej u s-sultan tal-Verġni ejjew nadurawh. Sewa u xira jena talek, ġih mill-laqwa Katarina, Alla zejnek blisbaħdoni u għamlek dawl tal-Knisja kollha. Għat li kont tas-sew monija b'virtujiet u fama kbira, iċċekkint u fitri ibsa tas-salib imxejt sal-aħħar. Rawk il-popli kewba tagħhom bil-messaġġ ta' slim fuq fommok, fejn għaddejt ġeddit il-ħajja kelmtek rabtit il-ħruxija. Mill-Ispirtu Santu mqanqa, nar ħeġġeġ kien il-sienek, dawl l-erf xerriet madwarek u iż-żerrija tal-imħabba. Verġni bint Aziza Talla, nittamaw li btalbek qawwi, inħabbirku tul ħajjitna biex infittxu s-saltna tiegħu. Glorja lilek, Kristu Sidna, bin Marija u Verġni, mal-Ispirtu, mal-Missieru mal-Ispirtu, ġieħ jintradlek issa u dejjem. Amen. Qalbi kollha infaħħar lil Kristu, ruħi bilaċċ għalih, miegħu nixtieq ninaqat għal dejjem. Alleluja. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxenna jiena bħal art nixfa maħruqa u bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek, biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xuftejn ferrieħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl. Għax inti kont għajnuna għalija, għaddelta ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tinaqat ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbi kollha nfaħħar lil Kristu, ir-ruħ bilaċċ għalih, miegħu nixtieq ninaqat għal dejjem. Alleluja. Birku xebbiet il-mulej, għax intom qed iglorifika d-don tas-safa li tagħkom. Alleluja. Birku għamejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewwiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwikeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej,
Birku rjih kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej. Birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku il-jili u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej, ħad faħru u tollieħ għal dejjem. Birku montanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ejjun il-mulej, birku wibra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej. Birku uliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku assisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku għaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-missier u liben u l-Ispirtu Santu. Infaħruh u nagħlluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Birku xebbiet il-mulej, għax lilkom qiegħed jigglorifika id-don tas-safa li tagħkom. Alleluja. Il-qaddisin jitennew bil-glorja li kisbu wara r-rebħa sabiħa tagħhom fuq il-ġibdiet qarrieqa tad-dinja. Alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħallieq tiegħu u jitennew li Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfil l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen l-islaten tagħhom berbejt tal-ħadejt il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom. Dan ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qaddisin jitennew bil-glorja li kisbu wara r-rebħa sabiħa tagħhom fuq il-ġibdiet qarrieqa tad-dinja. Alleluja. L-mijiet kbar ma jaslu qatt biex jitfgħu l-imħabba, anqas ix-xmajjar ma jġorruha magħhom. Il-bniedem li jrid jagħti l-ġid kollu ta' daru biex jixtri l-imħabba tmaqdir isib. Ejja qed f'qalbi fittex il-wiċċu. Alleluja, alleluja. Ejja qed f'qalbi fittex lil-wiċċu. Alleluja, alleluja. Jien wiċċek infittex mulej. Alleluja, alleluja. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Ejja qed f'qalbi fittex lil-wiċċu. Alleluja, alleluja. Il-Verġni Qaddisa Katerina qatt ma wafqet titlob leħenoli lill-mulej biex jagħti l-paċi lill-Knisja mqazza tiegħu. Alleluja. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżuru jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli
għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-loli żjara tax-xem xtila. ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Verġni Qaddisa Katarina qatt ma waqfet titlob leħenoli lill-mulej biex jagħti l-paċi lill-Knisja mqazza tiegħu. Alleluja. Nuru il-ferħ tagħna lil Kristu l-arus tal-Verġni u l-premju tagħhom u minn qalbna nitolbuh u ngħidulu: Ġesu glorja tar-Verġni ismana. Kristu l-qaddisin Verġni ħabbew bħala l-arus waħdini tagħhom. Għamel li xejn ma jifridna mill-imħabba tiegħek. Inti glorifikajt lill-Ommok Marija bħala Sultana tal-Verġni. Bit-talb tagħha għenna naqduk dejjem qalb safja. Il-qattalb li offrulek għalija il-qaddejja Verġni tiegħek li b'qalbhom kollha kienu dejjem ħsiebhom fik biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Tħalli qatt li moħħna jxerret fuq is-sura ta' din id-dinja li tgħaddi. Mulej Ġesu int l-arus tal-Verġni għaqlin li għadu jisru u jistennewk. Ħeġġiġna fina x-xewqa tiegħek biex nisru u nistennewk bit-tama. Tidħol għalina qudiemek Santa Katarina li kienet Verġni bil-għaqal u l-arfa. Iqaf magħna biex ngħixu fis-safa u l-erf skont qalbek. Jew issa fiskiet resqu t-talb tagħna l-Omna Marija jew nofrula b'mod speċjali dis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U għallent ħeġġiġ bimħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena bil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-ġisem mistiku jikseb ferħa għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix bisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
جبارتنا flimkien mulej kelbtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamarin tmulej hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-ruħ ta' Marija u Edwardo Stellato. L-lum il-Knisja eżjes tagħmel il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena, Verġni u Dottur tal-Knisja. Jew għalik ħuti nitolbu għal-Knisja biex il-Knisja tkompli tikber fl-imħabba u fil-ftehim ħalli tkun tassew merħla waħda fi Kristu. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti ħeġġieġ bimħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej. Fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur f'xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kontra l-Knisja ta' Ġerusalem. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Sammarija. Xirġwiel tajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sa dan it-tant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dara l-oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixandru il-kelma kull fejn marru. Filippu niżel f'belt tas-Sammarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies f'fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopab kienu ifiequ. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għandu is-sebħ ta' ismu, xandru is-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' f'emilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla,
tal-biża femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddewh bil-mixi minn nofs xmara, għalhekk nifirħu bih ħajsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Min jemmen fl-iben ikollu il-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies jiena hu l-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċċ. Imma jiena ġa għedtilkom li għalkemm rajtuni ma emmintux. Dawk kollha li jagħtini l-Missier jiġi għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma ir-rieda ta' min batni. Issa ir-rieda ta' min batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' Missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġilu tal-lum iżjis huwa Vanġilu li għandu jimla lil qalbna bil-ferħ. Għalhekk insejħulu Vanġelu aħbar tajba. Għax kull meta jkellimna Ġesu, il-mulej dejjem għandu għalina kelma ta' kuraġġ. Aħna maħniex nies li ma nafux kif se tispiċċa l-ħajja tagħna. Aħna nies fortunati għaliex nafu li l-ħajja tagħna kif bdiet minn Alla hekk ukoll għad issib il-qofol tagħha falla fi ħdanu fis-sema. Kemm huma veri l-kelmiet ta' Ġesu. Din hija r-rieda ta' Missieri. Li kull min jemmen fija ikollu il-ħajja ta' dejjem. Iveżjes. Alla ħalaqna biex ikunu miegħu. U bagħat lill-ibnu biex ikun magħna f'din il-mixja tagħna sakemm naslu fis-sema. Jew għalhekk dalgħodu nippruvaw hekk insibu mumenti matul din il-ġurnata li fihom impoġġu fil-prattika dak li smajna u wedna il-koll flimkien permezz tal-kelmiet tas-Salm 65. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Sibu jew insibu momenti matul din il-ġurnata li fihom lill-Alla nirringrazzjawh tal-li jew ħalaqna biex inkunu miegħu, tal-li jew bagħtilna lill-ibnu biex ikun għalina il-qawmien u l-ħajja. Amen. Jew għalhekk issa jinresqu fih dan il-mulej it-talbiet tagħna u taħutna kollha. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex bl-interċessjoni ta' Santa Katarina ta' Siena tkompli tikber fl-imħabba lejk u lejn xulxin. Nitolbu.
Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu fostna fid-dinja kollha biex iwaqfu din l-epidemija. Għatihom il-qawwa u l-għajnuna tiegħek meħtieġa nitolbu. Nitolbu għal tant volontjera li inti għajjemt fostna li qegħdin iservu l-minu waħdu, il-minu dajjef, il-minu għajjen. Kompli mulej berikom u għamel li x-xida tagħhom is-servi biex nikbru fl-imħabba lejn xulxejn nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li mietu matul din l-epidemija. Il-qaħħom jent fis-saltna tiegħek nitolbu. Nitolbuk biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija dbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li l-familji tagħna ikunu wkoll bennina fejn jitwildu vokazzjonijiet ġodda għal qadi tal-Knisja tiegħek nitolbu. Impoġġu kollha qdiemek mulej illum it-tfajliet li jiddedikaw ruħhom fil-kunventi, is-sorijiet. Huma li jaqdu lill-Knisja bit-talb kontinwu tagħhom. Għamel li l-komunitajiet tagħhom jikbru anke fil-membri ġodda nitolbu. Ilqa missier għaddejs dawn it-talbiet tagħna li qegħdin nagħmlulek u dak kollu li hemm fil-fond ta' qalbek. Inti taf sewwa x'hemm fina għax int missier li ma tarax dak li jidher imma tara dak li hemm mistur fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħaj joħran faruk sitrebi. Alleluia, alleluia, alleluia. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-tagħlim u t-twissijiet ta' din il-Verġna Qaddisa inroddulek ħajr alla veru bħeġġa dejjem akbar bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom nerfu lubna il-fuq niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżżab ferħa akbar jixandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U erret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien il-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżlu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli ta' smewijiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti jilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal:
Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, riġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u Edwardo u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, ejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
أمطرنا بالبركات هللويا. نعملوا flimkien tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Dan li kell qaddis mulej li ħadna mill-mejda tas-sema kienu koll iżom ħaj fuq l-art lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa tiegħu aħna niksbu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ngħidu tlieta Avvamarijiet l-Omna Marija. Sliemarik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, inroddu ħajr lill-Alla. Maria jifrawutenna, Alleluja. Għaxtaq li inti smalek tkun ommu, Alleluja. Il-mewt reba kif kien ħabbar, Alleluja.